F'Għawdex, il-farmhouses kienu l-iktar tip ta' stabbilimenti ta' akkomodazzjoni spezzjonati mid-Direttorat tal-Infurzar tal-Awtorita Maltija tat-Turizmu. Dan biex ikun assigurat li t-turist barrani u lokali ikun offrut servizz tal-aqwa kwalità. Minn Jannar sa Awwissu ta' din is-sena saru 4389 spot check. Madwar 4200 spot check saru fil-farmhouses u 112 spot check saru f'postijiet oħra ta' akkomodazzjoni. Tony Colero, ċermen tad-Direttorat tal-Infurzar tal-MTA, spjegana li dawn it-tip ta' spezzjonijiet jiżdiedu fix-xhur sajfin meta jiżdiedu it-turisti. Iżda mhux biss. Meta ikun hemm każ partikolari jew xi complaint man xi ħadd, lew ħaġa immedjatament kif jidħol il-complaint uħorġu immedjatament għax la daħal complaint sinjali hija xi ħaġa serja. U mbagħad ovvjament naraw il-complaint x'ikun, skont il-complaint u mbagħad immorru ovvjament fuq dik il-parti fejn qed jikkomplenjaw it-turist fuqha. Però mbagħad kif inkunu hemmhekk induru il-premises kollha. Colero spjega li d-direttorat jieħu kull ilment bis-serjetà għaliex kumment negattiv ta' turist jaf ikisser ir-reputazzjoni turistika tal-pajjiż. Iżda x'inhuma l-iktar ilmenti komuni dwar il-postijiet ta' akkomodazzjoni? Ikun hemm complaints ta' pereżempju ħmieġ il-post mhux nadif biżżejjed. Anka difetti pereżempju fl-appliance li jkun hemm jekk nitkellmu fuq appartamenti pereżempju. Huma turisti jippretendu huwa għandhom dritt li jagħmlu. Li jekk huma ġew f'post f'Malta, jippretendu li dak is-servizz li għandhom jingħataw anka l-kumditajiet li jkollhom dak l-appartament huwa l-istess bħal dak li għandhom fid-dar. L-ispezzjonijiet tad-direttorat jintużaw ukoll biex ikun determinat jekk is-sedien tal-proprjetà għandhomx il-liċenzja adattata. Enforcement officers tagħna jaqbdu villaġġ tajjeb u jduru bib-bieb. Jiġifieri aħna naraw illi din id-dar hija veru residenzjali hemm ta' Malti jew tajjeb jew ta' Awċi stess. Imma mbagħad tinduna, mbagħad ovvjament tibda tinduna anke l-esperjenza tagħmek illi dik id-dar jew dik il-farmhouse qiegħda tilqa' it-turisti fiha. Mod ġenerali, Colero sostna li l-postijiet ta' akkomodazzjoni f'Għawdex huma fil-biċċa l-kbira fi stat tajjeb ħafna.